Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika dwar strateġija diġitali għal qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna. Dan fit-tmiem proċess ta' sena li ra esperti barranin ifasslu din l-istrateġija. Fost il-prinċipji fundamentali li fuqhom hija msejsa din l-istrateġija hemm is-saltna ta' dritt, l-indipendenza tal-ġudikatura, id-dritt tal-smigħ xieraq, l-eliminazzjoni ta' diskriminazzjoni u d-dritt ta' rimedju quddiem il-qrati. Uffiċjal fid-Dipartiment tal-Ġustizzja spjegat kif din l-istrateġija għandha lan li żżid il-kapaċitajiet analitiċi fis-settur ġudizzjarju filwaqt li tkabbar il-kompetenzi diġitali tal-uffiċjali kollha tal-qrati u tal-membri tal-ġudikatura. Dan filwaqt li l-maġġoranza tal-proċessi jibdew isiru permezz tal-użu tat-teknoloġija diġitali u din issir in-normalità. It-tieni fażi hija l-aċċess għal kulħadd. Digitalization hija għodda importanti biex vera twassal il-ġustizzja għal kulħadd, allura rridu nkunu attenti li kulħadd ikun jaf jużhom l-għodda li ħankunu qegħdin impoġġu hemm barra għall-pubbliku. Il-Ministru Edward Zammit Lewis spjega kif dan kien il-pass li jmiss wara li sar ix-xogħol sabiex fost l-oħrajn l-awli kollha jkunu attrezzati b'mod teknoloġiku. Stqar kif id-dokument li qed jitpoġġa l-konsultazzjoni u għal kollox jinfassal minn esperti Ewropej wara konsultazzjoni mal-partijiet involuti. Spjega kif il-Gvern ma mess id-dokument bl-ebda mod. Il-Ministru għall-Ġustizzja spjega kif dan id-dokument jidħol f'kuntest iżjed wiesa fejn fil-pjan tar-kupru tal-Kummissjoni Ewropea hemm fondi għad-diġitalizzazzjoni tas-settur ġudizzjarju. Stqar kif dan il-pjan tar-kupru ser ikun qed jiffinanzja l-implementazzjoni ta' dak li joħroġ mill-eżerċizzju tal-konsultazzjoni pubblika. B'dan se nagħmlu ġustizzja iktar aċċessibbli, iktar effettiva u iktar effiċjenti għaċ-ċittadin. Iċ-ċittadin se jkun il-benefiċjarju ta' da kollu mingħajr ma nkunu ħriġna penny flus għaliex kollox se jkun iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. F'messaġġ virtwali s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea mill-pjan tar-kupru qed ikun infassal pjan għal aktar investiment f'dan is-settur tant importanti fil-ħidma tal-Gvern sabiex isaħħaħ is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Mill-pjan tar-kupru ser ikunu investiti 10 miljun euro għal dan il-għan. Il-konsultazzjoni dwar din l-istrateġija hija twila 3 ġimgħat.